F'dawn l-aħħar 10 snin l-ekonomija f'pajjiżna tjibed bla preċedent minn sitwazzjoni ta' foslu l rati ta' qatt għal waħda mill-inqas fl-Unjoni Ewropea. Propju għalhekk matul is-snin pajjiżna beda jaġġorna l-mudell ekonomiku tiegħu biex jattira aktar investimenti li jirrikjedu inqas art u inqas ħaddiema, jiġifieri inqas kwantità iżda aktar kwalità. B'hekk tiġi diversifikata l-ekonomija ta' pajjiżna b'niċeġġ ekonomiċi ġodda fejn jiġu attirati startups u industriji innovattivi bħal microelectronics, medtech, biotech, blockchain, fintech, AI, l-ekonomija ħadra u blu u l-video game development. Matul dan ix-xahar il-Ministeru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi se jkun qed itella 4 avvenimenti kbar bit-tema komuni tal-innovazzjoni u fejn irridu li jmur pajjiżna fis-snin li ġejjin. Bejn 17 u 19 Ottubru taħt it-tinda tal-MFCC se jittella Startup Festival u Tech Expo li se jittellaw fl-istess post u l-Playcon speċjalizzata fuq l-industrija tal-video games u l-esports. Bejn 28 u 30 Ottubru fl-MCC fil-Belt pajjiżna se jkun qed jilqa' diversi ministri barranin responsabbli minn dan is-settur fl-okkażjoni tal-Global Innovation Forum. Global Innovation Forum li ħajkun qed isir fix-xahar ta' Ottubru wkoll huwa forum internazzjonali li ħajsir għall-ewwel darba ġewwa pajjiżna li fuq allura għandek diversi pajjiżi li ħajltaqgħu ġewwa pajjiżna biex jiddiskutu wkoll l-innovazzjoni fejn qed tkun qiegħda tieħodna. U allura da kollu flimkien iwassalna għal xahar sħiħ mimli ta' inizjattivi fejn ħankun qed naraw kif pajjiżna anke fuq l-aspett ta' innovazzjoni u innovazzjoni diġitali nkunu qegħdin nkomplu nimxu l qudiem.